Wara li tlieta filgħaxija l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kien ippreżentat b'konverzazzjonijiet privati illi saru lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali b'rabta mal-każ tal-Mistra bejn Gordon Pisani, illum il-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern, u Jeffrey Pulicino Orlando, dawn l-istess konverzazzjonijiet spiċċaw pubblikati fil-faċċata tal-ġurnal In-Nazzjon bit-titlu "Qed iħossni ħażin". U dan minkejja li f'okkażjoni oħra dejjem intqal li dak li jkun diskuss fl-Eżekuttiv huwa konfidenzjali. L-iskop tal-pubblikazzjoni ta' dawn il-konverzazzjonijiet privati huwa li l-Partit Nazzjonalista jiskredita u jattakka b'qawwa lil Jeffrey Pulicino Orlando. Lejlit l-aħħar elezzjoni ġenerali l-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien l-iktar persuna fil-Partit Nazzjonalista illi ħareġ għonqu biex jiddefendi lil Jeffrey Pulicino Orlando dwar il-każ tal-Mistra. Fil-Mosta ġimgħa biss qabel l-elezzjoni saħansitra kien ġie ddikjarat li fil-każ tal-Mistra Pulicino Orlando kien vittma ta' frame-up. Ironikament, nhar il-Ħadd li għaddiżda kien il-Prim Ministru nnifsu li jakkuża lil Pulicino Orlando stess illi jrid jagħmel frame-up fil-konfront ta' Richard Kakija Caruana. Dan fl-istess ħin li l-Partit Nazzjonalista issa qed juża l-każ tal-Mistra biex jiskredita lil Pulicino Orlando u dan fid-dawl tat-talba tal-istess Pulicino Orlando biex Richard Kakija Caruana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista.